Lejliet li fil-qorti ta' Għawdex mistenni jkompli jinstema' l-każ brabta ma' xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi. Il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil der skomdu jwieġeb dwar is-suġġett. Qabel jerġa' jixgħet il-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex min-naħa tiegħek, għandek xi dettalji oħra li tixtieq tgħidilna u twedna li ma niskopru xejn mix-xhieda tiegħu? Ara dwar dan diġà tkellimt il-ġimgħa li għaddiet, it-tieni mistoqsija? Ma niskopru xejn ġifieri ġdid. Tkellimt il-ġimgħa li għaddiet, m'għandekx mistoqsija oħra? Għandi mistoqsija. Il-ġimgħa li għaddiet il-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex qal li lil Simon Busuttil kien infurmah bix-xogħol fil-privat. Żied li meta kellem lil Kap Nazzjonalista dwar il-każ, dan staqsih għaliex kompla bix-xogħol meta kienu jafu li se jitilfu l-elezzjoni. F'nofs ix-xhieda tal-whistleblower Simon Busuttil ħareġ tqarrija biex jgħid kemm il-whistleblower kienet jikkonferma diskorsu, iżda x'ħin aktar tard mudbux dak li qal ħareġ jattakkah b'mod frontali. Fid-dawn li dwar din il-laqa fid-Dar Ċentrali Busuttil dejjem qatt lura milli jagħti id-dettalji u meta ħarġu fil-qorti reaġixxa b'mod panikus, tlabna l-Busuttil jgħid jekk hemm xi provi dwar il-kontenut tal-laqa. Għal darb'oħra ħarab milli jwieġeb. Dr. Busuttil nżammu recordings tal-laqa li kellek mal-whistleblower.